Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Il-President tal-Allied Rainbow Communities, Clayton Merċieqa, sostna li dikjerazzjonijiet li joqtu s-settur tal-ugwaljanza u drittijiet ċivili mingħajr qarbir tajjeb u diskussjonijiet ma' esperti jistgħu jagħmlu iktar ħsara milli ġid. Merċieqa qal dan fuq il-programm Madwar Mejda li jixxandar fuq One. Dan qalu brabta mal-każ li jitratta d-deputat nazzjonalista Julie Zara li ħarġet attakka lil Ziguzajk, Festival Internazzjonali tal-Arti għat-tfal u żgħażagħ fuq inizjattiva maħsuba biex permezz tal-arti u l-kreattività tippromuovi l-inklusività u l-apprezzament tad-diversità. Dwar dan il-każ, il-President tal-ARC sostna hekk. Dawn l-affarijiet meta ma jkunx hemm marbil tajjeb u diskussjonijiet ma' esperti qabel ma nitfawha hemm barra ħadd għamel iktar ħsara milli ġid. Merċieqa qal ukoll li hemm bżonn li kummenti ta' dan it-tip iridu jkunu bbażati fuq l-evidenza. Meta nitfgħu kummenti bħal dawk fil-beraħ, jekk ma tkunx iltqajt mal-ġrajiet u fimt il-familji, mela hemmhekk għandna daqsxejn ta' problema li qed tirrifletti concerns li mhumiex ibbażati fuq evidenza. Brabta ma' dan il-każ Julie Zara qalet ħasla wkoll minn President ta' Fera tal-Partit Nazzjonalista stess. Fil-fatt, il-President tal-Forum Opportunitajiet Indaqs Partit Nazzjonalista, Jamie Vella, ċanfara tal-lanqas biss indenjat ruħha titkellem ma' dan il-Forum tal-Partit Nazzjonalista qabel ma għamlet l-istqarrijiet li għamlet. Jamie Vella bħal Clayton Merċieqa ikkritika wkoll il-Julie Zara tal-dikjerazzjoni li għamlet fil-konfront tax-xogħol tal-artisti kienet nieqsa mis-sensittività u mhux informata biżżejjed. Fl-istess nifs reġa' poġġa subgħu fuq il-feriti tan-nuqqas ta' dialogu u teamwork intern fih dan il-Partit Nazzjonalista.